Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Father Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna illum. Fl-aħħar programm eżistijaj rajna propju d-dera tal-Anġlu qabel id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, rajna kif l-Anġlu mexxa lill-viżjonarji fit-talb u l-Ispirtu tal-Alla kif anqalhom minn ġewwa fihom, u mbagħad rajna il-talba li l-Anġlu għallimhom. Illum nixtieq nispjega din it-talba. L-ewwel se naqra hija talba li l-Anġlu jgħallem il-viżjonarji ta' Fatima, nixtieqkom anke tikdbuha u titgħallmuha u tagħmluha parti mit-talb tagħkom, però ħa nispjega din it-talba. Alla tiegħi nemmen, nadura, nittama u nħobbok. Nitolbok maħfra għal dawk li ma jemnux, li ma jadurawx, ma jittamawx u ma jħobbukx. Din it-talba niżla mis-sema li ġab l-Anġlu biex il-viżjonarji ta' Fatima u lura anke aħna li qegħdin insegwu dan il-messaġġ nitolbuha imqalli mill-Ispirtu naraw xi tfisser. Noħduha biċċa biċċa. L-ewwel ħaġa Alla tiegħi. Melija talba indirizzata direttament lil Alla. Kemm sabiħa li mhix il-Madonna li fiċ-ċentru, huwa Alla li hu fiċ-ċentru. L-ewwel talba illi hija indirizzata lil Alla. Ir-rwol ta' Marija jieħu postu, imma ċ-ċentru huwa Alla. U l-Anġlu ipoġġilhom fuq fommhom Alla tiegħi. Mhijiex sempliċiment Alla hekk su xi qawwa, xi forza, xi ħadd il-bott minni, le, dan huwa Alla tiegħi. Bħalma Ġesu jgħidilna il-missier tiegħi u l-missier tagħkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Jiġifieri hawnhekk din it-talba tittoħroġ minn esperjenza personali ta' Alla. Mela mhux milli biex inkunu devoti tal-Madonna ta' Fatima naqbdu dan it-talb u ġast ngħidu għax qalu l-Anġlu, jekk m'hemmx il-di tiegħi fin-nofs, jekk m'hemmx li dan huwa Alla tiegħi, jekk din mhix talba li jien qed nitlob verament lil Alla tiegħi b'relazzjoni personali tiegħu, niġu nirrepetu t-talba pagalment. U mhuwiex dan l-ispirtu tal-messaġġ tal-Madonna Fatima. Il-messaġġ ta' Fatima jibda propju bil-jekk jidaħħalna f'relazzjoni personali ma' Alla. Alla tiegħi. Imbagħad naraw 4 affarijiet li l-Anġlu jgħallimhom jitolbu. L-ewwel nemmen il-fidi, nadura l-adorazzjoni, nittama u nħobbok. Fihom naraw eżistijej il-virtujiet ngħidulhom teologali li huma il-virtu tal-fidi, tat-tama u l-imħabba. Araw kemm huma sbieħ. Eżisti kemm hija talba li tidher sempliċi però hija rikka anke fit-teoloġija tagħha. Jiġifieri aħna l-virtujiet teologali, il-fidi, it-tama u l-imħabba huma l-iktar 3 virtujiet importanti fil-ħajja tan-Nisrani. Għax in-Nisrani jgħix bil-fidi, bit-tama u bl-imħabba. U hawnhekk l-Anġlu propju jdaħħalhom fihom. Nemmen, nittama u nħobbok. Bejn nemmen u nittama, bejn il-fidi, it-tama u l-imħabba, iddaħħal anka l-adorazzjoni nadura li hija interessanti. Għaliex aħna eżistijej il-virtu tal-fidi mhuwiex sempliċiment li jiena naf il-kontenut tal-fidi, aħna fil-kredu nistqarru l-kontenut tal-fidi tagħna. Imma sema jeżistijej anke x-Xejtan jafu dak il-kontenut tal-fidi, bħalma x-Xejtan jaf fil-Bibja u jikkwota. Imma l-fidi għalina titwassal għall-adorazzjoni. Ix-Xejtan jemmen imma ma jadurax l-Alla. Ma jadurax l-Alla, ma jemmen fih, jemmen li jeżisti. Hawnhekk l-Anġlu qed iwassalhom li l-fidi vera titwassal għall-qima li jint tadura lill-Alla. Allura nemmen, l-ewwel ma jibda ma bil-fidi, l-fidi eżistijej. Min fejn tiġi? Il-fidi tiġi mis-smigħ tal-kelma tal-Alla.
Hekk jgħidilna San Pawl fl-Romani kapitlu 10 vers 17. Mela mhux nemmen fl-ajru. Mela anke min irid jgħix il-massaġġ tal-Madonna ta' Fatima, l-ewwel relazzjoni personali mal-Alla li hija mhijiex ħass Alla tiegħi, mibnija fuq xiex, nemmen fuq il-fidi. Allura eżistej ma tistax inti tgħix il-messaġġ ta' Fatima u il-fidi tiegħek falla mhijiex hemm. Fidi li tittimmatura, fidi li tittikber, fidi li trid tmantnija, allura tititallem. Ara kemm hu faċli aħna daw id-dariet nagħmluhom biex naqraw xi grazzja, imma Alla aktar minn hekk irid eżistej. L-ewwel grazzja tal-fidi. Ejjew nitolbu matul din il-ġimgħa il-grazzja tal-fidi, ma noħdux for granted għax il-fidi għadhom. Natura. Ejjew inkunu nies ta' adorazzjoni. L-anġlu jgħid it-talba b'rasu mal-art u hekk jitolbuhom wkoll. Il-qima u l-adorazzjoni kemm għandna bżonn l-adorazzjoni li mulej nadurawh fil-ħajja tagħna. Nittama mhux biss li temmen falla, imma li tittama falla. Jiġifieri tafda b'mod ċert li Alla se jaħdem f'ħajtek. It-tama falla nisranija dik li hija li tafda lil Alla mhux jekk forsi u jista' jkun, imma ċert li Alla sejjer jaħdem. Din hija eżistijej il-fidi li ssir tama ta' vera u t-tama li hija vera. It-tama kif jgħidilna San Pawl ma tqarraqx bina. Mela l-anġlu qed jistidinhom għal din it-tama daqshekk profonda. Imbagħad jgħid inħobbok. L-imħabba San Pawl jgħid hija aqwa mill-fidi, aqwa mit-tama. Għaliex? Għax fil-ġenna il-fidi ma nibżonn aktar għax il-Alla narawh. It-tama ma nibżonn aktar għax m'hemmx xejn nittamaw aktar din hemm. Imma li jifdal biss hija l-imħabba. Għalhekk fl-Tratjaw il-Korintin San Pawl jgħid hawn il-fidi t-tama u l-imħabba il-kbira fosthom il-imħabba. Raħħal vers tal-kapitlu 13 tal-ewwel ittra l-Korintin. L-ewwel l-anġlu jwassalhom biex huma lill-Alla b'mod personali jemmnu fih, jadrawh, jittamaw u jħobbuh. Imbagħad immedjatament l-anġlu qed jitlobhom biex jitolbu maħfra. Nitolbok maħfra għal dawk li ma jemnux, li ma jadurawx, ma jittamawx u ma jħobbukx. Interessanti ħafna li mill-bidunet tal-ġrajiet ta' Fatima, il-viżjonarji mhumiex imdaħlin biex jitolbu maħfra għad-dnub tagħhom personali, imma jitolbu maħfra għad-dnub tal-oħrajn li ma jemnux, li ma jadurawx, li ma jittamawx u ma jħobbux. Din hija importanti fil-messaġġ ta' Fatima. Għax il-messaġġ ta' Fatima eżistijej jorbot ħafna bejn Alla u l-bniedem u x-xewqa li Alla jrid isalva l-bniedem. Ħanarawha ħafna dina fil-messaġġ ta' Fatima. Il-messaġġ ta' Fatima mhux xi ħaġa personali biex naqalaw il-grazzi aħna personali, mhux għalhekk. Imma l-messaġġ ta' Fatima meta nifmuh idaħħalna fl-imħabba ta' Alla l-bniedem u li Alla jrid isalva l-bniedem. U allura hawnhekk it-talb l-ewwel huwa adorazzjoni lil Alla. Issa t-talb mhux il-bżonnijiet tagħna huma x'inhuma, imma li jiena mmur quddiem Alla f'isem l-oħrajn. Fatima fih ħafna talb ta' interċessjoni il-messaġġ tal-Madonna. U l-ewwel ħaġa li aħna mmorru quddiem Alla f'isem l-oħrajn hija li nitolbu maħfra l-Alla għal dawk li ma jemnux, ma jadurawx, ma jittamawx, ma jħobbux, għal dawk illi huma mhux ħajtolbuh maħfra imma aħna rridu nitolbu maħfra għalihom. Eżistijej min irid isegwi l-messaġġ ta' Fatima irid jinsa lilu nnifsu. Mhuwiex messaġġ biex taqla xi fejqan, xi miraklu inti, biex tagħmel xi esperjenza inti, il-messaġġ ta' Fatima tittinsa lilek innifsek u tidħol quddiem Alla b'risq l-oħrajn. Issa din aħna għalfejn nistgħu nagħmlu eżistijej. Nistgħu nagħmlu għaliex l-imħabba ma taqgħadniex biss ma' Alla. L-imħabba taqgħadna anka ma' xulxin u aħna nistgħu mmorru quddiem Alla f'isem xulxin. Din hija kbira.
dinja kbira, dinja interċessjoni, bħalma Ġesu imur qudiem il-missier f'isimna, aħna mmorru qudiem Ġesu f'isimna, f'isem l-umanità, mhux biss f'ismi biss. U allura eżisti dit-talba tal-Anġlu nħeġġixkom il-koll li mhu speċjali hija relevanti ħafna llum fi żminijietna li nitolbuha fil-familji tagħna. Mhu speċjali meta membri tal-familji tagħna abbandunaw il-fidi, m'għadhomx jittamaw, m'għadhomx iħobbu, m'għadhomx jadoraw l-Alla. Kemm dan il-messaġġ aħna nistgħu noħduh u nitolbuh b'mod kostanti dak li l-Anġlu għallem il-Viżjonarji Fatima, noħduh aħna fil-mixja tagħna li titloba din it-talba kuljum f'isem il-familja tiegħek. Li l-ewwel turi li int tħobb l-Alla fil-familja tiegħek, imma int titlob maħfra l-Alla għal dawk fil-familja tiegħek li ma jemminux, ma jadurawx, ma jittamawx u ma jħobbux. Dina talba eżistija anka meta l-messaġġ ta' Fatima nagħmluh pereżempju parti mill-ħajja tal-parroċċa, kemm għandnax nitolbu anke aħna saċerdoti f'isem il-parroċċjani tagħna, f'isem il-poplu nitolbu maħfra l-Alla għal dawk li ma jemnux, ma jadurawx, ma jittamawx, ma jħobbux. Ma nix qed nitolbu maħfra għal dawk li joqtlu, għal dawk li ma nafxiex, dawk li jisirqu, għal dawk li jidaw. Għaliex dini għal-bażi fejn hemm il-fidi vera f'Alla ma tidajx bih, fejn hemm l-imħabba vera lejn Alla ma toqtolx, ma tisraqx. Hawnhekk l-Anġlu mill-ewwel daħħalna fil-qalba, il-bniedem hawnhekk il-maħfra mhijiex għal dnubiet fejna fil-li jmissu il-bnedmin kontra xulxin, għalkemm il-qudiem naraw din ukoll, imma dnubiet li jsiru kontra Alla. U din hija xi ħaġa li forsi aħna nkaħna personali ftit inqerru u ftit nirrealizzaw il-bżonn tagħha, ma hekk dal-messaġġ jurina kif propju din hija l-qalba fejn aħna nħobbu naduraw inqimu u nittamaw f'Alla, aħna nistgħu nħobbu l-xulxin. U fejn dan ma jsirx, irridu nitolbu maħfra quddiem Alla għal xulxin. Ejjew ngħixu dan il-messaġġ, ngħixu din it-talba. Alla tiegħi, nemmen, nadura, nittama u nħobbok. Nitolbok maħfra għal dawk li ma jemnux, li ma jadurawx, ma jittamawx u ma jħobbukx. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.